E kif l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tinsab wara l-bib il-kandidat tal-Partit Laburista Marlin Mitzi komplit bil-laqqa tagħha ma' diversi entitajiet lokali. Propju l-erba fil hija ltaqat mal-Malta Gay Rights Movement fejn t l-impenn tagħha lejn aktar ħidma favur drittijiet tal-persuni LGBTI. Mitzi fisret kif l-akbar sfida li għandu pajjiżna ġal-adarba l-Unjoni Ċivili daħlet fis-seħħ hija waħda kulturali al kemm iridu jaddu bosta snin biex il-preġudizzji kontra persuni LGBTI jinqataw l dejjem. Marlin Mizzi saħqet li dan mhux se jwaqafha mill-ħidma tagħha kontra kull tip ta' preġudizzju. Fir-rigward ta' dokument imħejjem -im il-Malta Gay Rights Movement b'numru ta' wedi għal kandidati kollha, il-Membru Parlamentari Ewropew sostnit li jaffirmat dan id-dokument għaliex verament temmen fid-drittijiet ugwali u opportunitajiet indaqs għal kulħadd. Marlin Mizzi għalet li il darba l-poplu jirġati għal-fiduċa, jaset kunet iż-żom kun ta' direttu kontinu ma' dan il-movement, sabiġ bekk tkun il-leħen tal persuni LGBTI fuq livell Ewropew.